F'komunikat li ħarġet din il-ġimgħa l-MJT qalet li se tkun qed tneħħi d-direttiva li kien hemm lill-edukaturi biex issa jkunu jistgħu jgħaddu l-attendenza tagħhom li tmexxija tal-MCAST. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara l-amministrazzjoni tal-MCAST tat il-fondi għal riżorsi u ppubblikat il-qbil dwar l-użu ta' dawn il-fondi. L-edukaturi issa jistgħu jużaw din l-istess għajnuna kif inhu stipulat f'dan il-qbil. Il-Union iżda sostniet li dan huwa l-ewwel pass biex il-ħidma terġa' tiġi lura normal u hemm bosta materji oħra li għadhom pendenti, inkluż l-arretrati u aġġustamenti tas-salarji li suppost għandhom jingħataw lejn tmiem dan ix-xahar. Għalhekk id-direttivi l-oħra li ngħataw mill-MJT se jibqgħu fis-seħħ sakemm dawn il-materji jkunu verament indirizzati. Fuq naħa l-oħra tal-munita wara xhur ta' krib min naħa tal-istudenti tal-MCAST issa jidher li dawn l-istess studenti waslu fi stat li jikkunsidraw li jsejħu protesta. L-istudenti ta' dan il-kulleġġ ilhom jaffaċċjaw numru ta' problemi kif għad hemm qatt kbir minnhom li baqgħu ma rċevewx l-istipendju u lanqas jafu jekk hu se jkunu eligibbli biex jieħduh u kif ukoll fl-aħħar jiem irċevew email li l-eżamijiet tagħhom ġew posposti.